m'għandhomx għaliex jibżgħu jersqu lejn il-Caritas għax il-Caritas huwa post fejn jilqa' n-nies bil-problemi huma x'inhuma ma joqgħodux jaslu ġifieri jekk għandek problemi żgħar jew kbar lesti għaċ-challenges ta' kulħadd qed tifhem qegħdin vera open. Jiena mill-esperjenza tiegħi personali dħalt b'ħafna toqra u ġew u qatt ma ġġudikawni kon bniedem li forsi tajthom daqsxejn xogħol u battikati imma baqgħu jemmnu x'jemmnu li kull uman għandu t-talenti tiegħu u huma ħasra li jiklifhom fi triq ta' droga m'għandux għaliex wieħed ġifieri jħossu inqas minn ħaddieħor u jersaq lejn il-Caritas aktar milli jersaq lejn in-nies li ma jħobbuhomx u li jituhom dawn is-sustanzi biex jikissruhom imma jagħmlu l-ewwel pass tagħhom li huwa l-itqal pass fil-verità ma m'għandhomx għaliex ma jkollhomx dak il-kuraġġ qed tifhem. Naħseb aħna nies li fil-verità biex nieħdu d-droga irridu ħafna kuraġġ għax irridu nagħmlu ħafna affarijiet biex niksbuha matul il-ġurnata, jiġifieri din hija xi ħaġa għall-aħjar u mhux għall-agħar jekk tersaq lejn il-Caritas u wieħed jibda maż-żmien jirrealizza kemm vera u jkun għamel pass ta' raġel f'ħajtu u mhux għalih biss, imma anke għan-nies li vera jħobb u li vera huma jħobbuh il-parents jew ħutu jew mara jew tfal whatever u nies li vera baqgħu hemmhekk għalih qed tifhimni u mhix nies li jilagħbu għal jħobbuk u mbagħad ikunu din jippruvaw jakkwistaw il-flus minn fuqhom u jitrattawk ta' persuna li ma jixtaqlekx jkollok id-dinjità tiegħek. Jiena mill-esperjenza tiegħi fil-Caritas biex nkun qed ngħid xi ħaġa fuqi sibt ħafna għajnuna bħalma għadt, sibt ħafna support, baqgħu jemmnu fija, avolja kien hemm żmien fejn forsi jiena kont inħoss li minni tajjeb għal xejn imma baqgħu jeħeġġuni tawni l-motivazzjoni qed tifhem anke fil-livell ta' edukazzjoni tiegħi ta' skola sibthom u jgħinuna ħafna u f'kollox u qastija fis-semmi qed tifhem joħdulok ħsieb is-saħħa tiegħek jirranġawlek jirranġawlek żgur anke jkollok xi problemi naf ma' tfal għax forsi tkun abbandunajthom minħabba l-vizzju qed tifhem. U llum il-ġurnata jiena permezz tagħhom iħossni bniedem ġdid, bniedem fil-libertà tiegħi, bniedem li filgħodu x'inqum mhux nisħet il-ġurnata imma jħossni tajjeb li nista' nibda l-ġurnata tiegħi b'kafè biss mhux irrid jiġifieri niħħesilja u dak l-istorbju ġew moħħok u ġenn u dwejja qed tifhem. Tawna ħafna l-Caritas, tawna ħafna lura, tawni saħħti, llum il-ġurnata jħossni jiġifieri b'saħħti li nista' nerġa' mmur għax-xogħol qed tifhem u mhux xi ħin kollu magħluq bejn erba' tikmamar u tiġi antisocial. Llum il-ġurnata jħossni li nista' mmur nitkellem ma' kulħadd.